Komplew l-impenji tal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat hawnhekk f'Londra. Tant l-itnejn fil-għaxija kellu laqgħa bilaterali mal-Prim Ministru Ingliż David Cameron. Laqgħa li matula spikka diskussjoni fuq ir-referendum fir-Renju Unit jekk għandix tiqpa' jew titlaq mill-Unjoni Ewropea kif ukoll dwar l-immigrazzjoni. Il-referendum li se jsir fit-23 ta' Ġunju se jiddetermina l-futur tar-Renju Unit jekk tiqpax fl-Unjoni Ewropea jew le. Mal-Prim Ministru Ingliż Joseph Muscat insista l-Ewropa għandha bżonn lir-Renju Unit minħabba raġunijiet ekonomiċi u politiċi kif ukoll viċi versa. Joseph Muscat qal li dak li għamlet ir-Renju Unit jista' jwassal biex pajjiżi oħra jagħmlu l-istess. Iż-żewġ naħat iddiskutew ukoll il-qagħda fil-Libja. Ma' David Cameron u mal-Renju Unit li huwa alleat importanti għalina ħarisna lejn x'qed jiġri madwarna b'mod partikolari l-Libja fejn iridu naraw li jkun hemm gvern ta' unità nazzjonali fil-Libja, gvern ma li jkun aċċettat mill-Libjan istess. Tajna x'naħsbu aħna u kif nistgħu ngħinu biex insibu soluzzjonijiet. Iż-żewġ Prim Ministri qablu li l-Unjoni Ewropea għandha tieqpa' tgħin lit-Turkija quddiem il-kriżi tal-immigrazzjoni. Iżda qablu wkoll li teżisti l-possibilità kbira li traffikanti jsibu alternattivi oħra jekk tingħalaq din ir-rotta. Jeżisti wkoll nuqqas taqbil bejn il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna finanzjarja mogħtija lit-Turkija. Suġġett li l-Kunsill Ewropew se jkun qed jiddiskuti fit-tmiem il-ġimgħa anke wara insistenza ta' gvernijiet Ewropej fosthom dak Malti. Impenn ieħor għall-Prim Ministru kien laqa' mal-Baronessa Patricia Scotland li se tkun is-Segretarju Ġenerali ġdid tal-Commonwealth. Iż-żewġ naħat qablu li drittijiet ċivili, l-ugwaljanza u l-qsim tal-ġid fil-pajjiżi kollha madwar id-dinja għandhom jibqgħu is-sisien ewlenija tal-Commonwealth. Il-Baronessa Patricia Scotland se ssir is-Segretarju Ġenerali ġdid tal-Commonwealth f'April. Dan wara li kienet eletta f'Novembru li għadda waqt iċ-ċogħim li sar Malta.